Fl-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Komplement għal-jum it-tajjeb li l-kom il-koll li qegħdin issegwuna ekku tingħaqdu magħna b'permezz ta' l-Ewkaristija. Illum 28 ta' Deċembru fejn il-Knisja tagħmel il-festa tal-Innoċenti Martri. Ekku huwa jum li fih jitlob minna riflessjoni ekku ninaqdu mat-tbatija ta' dawk kollha illi hekk mietu martri jew għaddejjin ukoll forsi minn ħajja ta' martirju bħala tfal xkejknin u anke tfal vulnerabbli fid-dinja tal-lum. Il-qari tal-kelma għandna l-ewwel qari mill-littra ta' San Ġwan Apostlu. L-Apostlu jqegħdilna qudiemna hekk lil Ġesu li propju bid-demm tiegħu nadda fid-dnub tagħna. Ekku fil-Vanġelu nisimgħu ir-rakkont hekk ta' kif dawn il-martri spiċċaw mietu għaddew minn dan il-martirju minħabba Ġesu stess. Ejjew fil-waqt li hekk qegħdin nibdew dan il-jum jew tkompleta dan il-jum nitolbu maħfra bil-qalb il-Alla ta' noqqasijiet tagħna, speċjalment ta' kemm il-darba nkunu hekk maħniex sensittivi għall ħtiġijiet tal-oħrajn, speċjalment anke tal-tfal iż-żgħar. Inti l-ħalliq tagħna mulej ħnina. Inti l-feddej tagħna Kristu ħnina. Inti il-nifs tal-ħajja tagħna mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Infaħru lill-Alla ninaqdu mal-anġli hekk li fuq l-ar ta' Betlem selmu lil Ġesu. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduk ġieħ, irraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulejn, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, f'dan il-jum it-trab innoċenti hekk martri xandru t-tifħir tiegħek mhux bil-kliem iżda bil-mewt tagħhom. Għamel li l-fidi li nistqarru aħna wkoll hekk bija wkoll aħna nagħtu qima lilek bl-imġiba ta' ħajjitna. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, dini l-aħbar li smajna mingħand Kristu u li qegħdin nxandrulkom li Alla u d-dawl u l-hemm fih ebda dlam. Jekk ngħidu li aħna msebħin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux is-sewwa. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawl hu stess, aħna nissieħbu flimkien u d-demm ta' Ġesu Kristu Ibnu inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inqarqu bina nfusna u s-sewwa ma jkunx fina. Jekk nisqarru dnubietna hu fidilu ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Jekk ngħidu li ma ddibniex, inkunu qegħdin ingidbuh u kemmtu ma tkunx fina. U lidi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidinbux. Ma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-missier, Ġesu Kristu l-Ġust. Huwa hu l-tpattija d-nubiet tagħna u mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali, ħajjitna ħelset mhix bik. ħajjitna ħelset mhix bik.
li ma kienx il-mulej magħna meta qam għalina n-nies, ħajjin kienu jibilawna meta nxtelu bil-għada palina. Flimkien, ħajjitna ħelset mixbik. L-ilma kien jarraqna, il-wied kien jgħaddi minn fuqna kien jgħaddi mewġ ta' ilma qawwi. Flimkien, ħajjitna ħellisna mixbik. Iġbik tqattet u aħna ħrabna, l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-ard. Flimkien, ħajjitna ħelset mixbik. Lilek u Alla nfaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek ifaħru mulej il-qtajja tal-marti rebbieħa kollhom bjuda. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Meta telqu l-maġi der anġlu tal-mulej fil-ħolma lil Ġuseppi u qallu: ħum jekk lit-tifel u lill-ommu u waħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam, ħamjew lit-tifel u lill-ommu bil-lejl u warrab lejn l-Eġittu. U baqa' hemm sakemm miet Erodi. B'hekk seħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Erodi mbagħad meta ra li l-maġi kienu għaddewħ ta' tifel, inkolla bis-sħiħ. U bagħad hekk joqtol f'Betlem u fl-inħawi kollha tagħha li tfal hekk ċkejknin minn sentejn l-isfel, skont iż-żmien illi sar jaf mingħand il-maġi. Imbagħad seħħ dak illi kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: f'Rama instama' leħen ta' biki u tal-fiq kbir. Hekk Rakel tibki lill-ulida u ma tridx min ifarraġha illa għaliex m'għadhomx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. It-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minn dnubitna. Hekk fil-waqt li qegħdin niċċelebraw dawn il-festi hekk tal-miliet u anke ta' dak li ġej issa wara bidu ta' sena ġdida, hekk hemm ħaġek li forsi tidher tistona din il-festa tal-lum. Festa li fija qegħdin infakru propju dan il-moment ikraħ għal dawn it-tfal. Hekk fl-istess ħin hija xi ħaġa li aħna importanti li nżommu qudiem għajnejna anke x'kienet tfisser l-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla, ta' dan il-verb illi sar bniedem bħalna. Ġab miegħu dak illi hekk sinjal ta' kontradizzjoni għal xi ħud, ta' biża', ta' tbatija għal xi ħud oħrajn, illa għaliex iva, meta l-bniedem jaħseb kif se jiddefendi lilu nnifsu u jipproteġi lilu nnifsu biss u jinsar l-oħrajn, jagħmel affarijiet tal-biża'. Hekk aħna din naqraw din l-istorja li nafuha l-koll, hekk dawn it-tfal li għalkemm in-numru tagħhom ma kienx kbir, imma sfaw maqtula minħabba il-biża' u l-paniku ta' Erodi u forsi wkoll anke ta' xi nies oħrajn madwaru. Hekk il-festa tagħna jew il-festa tal-lum hekk titlob minna illi aħna wkoll nagħmlu
hekk il-ħsieb tagħna. Illum dinja tifkira jew inkella qegħdin nerġgħu inġeddu jew naraw madwarna l-istess affarijiet jiġru. Hekk il-ħarsa madwarna, forsi xi affarijiet jew inkella anke esperjenzi li għandna li nafuhom, oħrajn esperjenzi li smajna bihom, oħrajn esperjenzi li narawhom jew anke rajna fuqhom u li nisimgħuhom illum li propju l-mezzi tal-komunikazzjoni hekk iżommuna informati tant b'ħafna affarijiet simili. Disgrazzjatament. U għalhekk ir-riflessjoni tagħna llum hija riflessjoni iva ta' talb. Nitolbu l-ewwel nett lil Mulej ħalli kemm jista' jkun hekk dawn li huma ċkejknin bla vuċi, dawn qed nirreferu issa partikolarment ta' tfal ċkejknin, anke dawk li għadhom ma twildux, hekk jiġu stmati ta' bnedmin. Dawn huma nies bħalna. Hekk inżommu qudiem għajnejna tantu tfal ċkejknin illum hekk illum propju 28 ta' Diċembru 2022 jinsabu bil-ġuħ. Oħrajn li qegħdin itertru bil-bart. Oħrajn li morda u m'għandhomx mediċina biex xi ħadd jissollevolhom it-tbatija tagħhom. Tantu tant tfal oħrajn illi iva jinsabu abbużati, imwerrin għax jinsabu maqbudin bejn il-lealtà tagħhom lejn il-ġenituri tagħhom. X'sa jagħmlu? Kemm hawn tbatija? Mulej jekk kien anke lilna ħalli dejjem mhux biss aħna inqajmu kuxjenza anke fina nfusna li naħsbu f'dawn, imma li wkoll aħna nippruvaw nkunu ta' spalla biex nevitaw kemm jista' jkun anke mis-soċjetà tagħna dawn id-dbatijiet illi mhux faċli jittaffew aħseb wara jintesew. Inkomplu bit-talba tagħna. Nitolbu lil Mulej ħalli hekk illum f'din il-festa ta' dawn il-qaddisin martri illi huma wkoll jilqgħu it-talba tagħna mis-sema hekk għal bżonnijiet ta' dawk li bħal dawk illi mietu illum qegħdin fil-glorja tagħha, dawn ukoll ħutna hekk jalla jsibu wkoll min jgħinhom hekk mod reali, jiġi mod konkret ħalli tittaffilhom il-ħajja u d-dinjità tagħhom ma tiġix ikkalpestata. Hekk Mulej Ġisu nitolbuk hekk speċjalment għall-Knisja anke f'pajjiżna dawk kollha li jieħdu ħsieb it-tfal tagħna ċkejknin, dawk kollha li qed jagħmlu l-almu kollu tagħhom biex nippruvaw illi hekk jagħtu hekk kalma, ħajja kalma ta' paċi fil-qalb u fl-iżvilupp ta' tfal ċkejknin li għaddejjem minn problemi kbar bħal dawn li semmejna. Jalla Mulej il-Knisja tkompletati hekk is-sem tagħha fil-waqt li nirringrazzjaw lil dawk kollha li jaħdmu f'dawn l-oqsma. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-mexxejja tal-ġnus ħalli jkunu sensittivi għal dawn iċ-ċkejknin. Huma wkoll kienu tfal xi darba u trabbew forsi fozza kbira. Jalla wkoll hekk jirrispettaw u jirrikonoxxu it-tagħlim, l-esperjenza tat-trobbija tagħhom u hekk jinqdew biha tajjeb ħajgħadduha l-ċkejknin speċjalment billi jibżgħu għad-dinjità u għall-libertà u għall-iżvilupp tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha illi qegħdin jaħsbuha biex huma wkoll joqtlu forsi lil uliedhom stess fil-ġuf tagħhom. Ħalli jsibu wkoll min jiftħilhom għajnejhom mhux biss ta' dak li sejrin jagħmlu imma anke wkoll tal-konsegwenzi ta' wara. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għalina ħalli wkoll nkunu wkoll sensittivi għal ħtiġijiet ta' tfal ċkejknin vulnerabbli li m'għandhomx vuċi. Jalla nindunaw bihom. Jalla jekk ma nistgħux ngħinuhom konkretament, imma jalla wkoll aħna jirnexxielna li almenu bit-talb tagħna naħsbu fihom u inqeduhom quddiemek għall-attenzjoni kbira tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej ukoll għal dawk kollha li f'dawn il-ġranet speċjalment tfal ċkejknin illi hekk huma ma jistgħux jiġu ħdejk Mulej
imma kil familjari tagħhom żammewhom il-bogħod minnek. Jalla hekk iħossu din il-ħtieġa illi f'dawn il-ġranet u f'dawn żminijiet li ġejjin irresquhom lejk ħalli inti wkoll tifraħ ħafna bihom u huma wkoll jkunu ta' tfal ċkejknin jifirħu bik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Moment ta' skiet ħalli kulħadd hekk iqiegħed it-talba personali tiegħu quddiem il-mulej. Hekk mulej Alla tagħna nqedulek dawn it-talbiet tagħna hekk quddiemek permezz tal-interċessjoni ta' Omna Marija u ta' San Ġusepp, hekk li tant batew quddiem dawn ir-realtajiet u kienu pronti ħalli jwettqu r-rieda tiegħek. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjem nitolbu ħuti biex din il-quddisa tiegħi u tagħkom tkun toġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li aħna qegħdin nagħmlulek bħala għaddejja tiegħek hekk hu f'dawn il-misteri qaddisa hekk għamel illi aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek ħalli ma nieqfux naqduk permezz ta' ibnek Ġesu li jgħix wi-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfaw lubna l-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa xira illi dejjem u kullimkien irraddulek ħajr. Il-għaliex bil-misteru tal-verb magħmul bniedem aħna rajna dawl ġdid fid-dija tiegħek. Hekk illi aħna u narfu lill-Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex aħna wkoll inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli, mal-qaddisin, ma' niesna kollha li daħlu fil-glorja tiegħek minn fuq din l-art ninaqdu magħhom u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien sejjenata biex minn rajħ ibati, ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Sinjur tiegħi walla tiegħi, jiena nħobbok u nadorak. Dan il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xoxbok tilqana u qudiemek dal-għodu biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'komunità waħda lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja mxerta mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isfijiet l-oħra tal-Gżejjer tagħna u tad-dinja, mal-missjonarji tiegħek kollha, mar-reliġjużi u l-lajċi impenjati fil-Knisja u anke dawk fis-soċjetà. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar mulej fil-mejtin kollha tad-dinja. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija u omna wkoll, ma' San Ġusepp, ma' dawn il-qaddisin martri li qed nagħmlu l-festa tagħhom u mal-qaddisin l-oħra kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li aħna wkoll magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu lill-Alla l-missier, inqedulu qudiemu anke l-imħabba tagħna, ir-rigal tagħna ta' kuljum li hija l-ħajja tagħna waqt li ntennu flimkien u bil-qalb. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw li għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu li qed l-apostli tiegħek inħallulkom is-sliem nagħtikom il-paċi tiegħi, la tħares lejn id-dnubiet u d-difetti tagħna, iżda ħares lejn it-talb u l-fidi li għandha l-komunità li temmen fik. Għati għaslim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dawnu Ġesu, hekk illi illum iltqajna miegħu illi flimkien mal-Marija u ma' Ġuseppi isib ir-refuġju tiegħu f'art barranija biex ma jkunx maqtul. Ħenjin aħna illi issa ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Gloria al Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Gloria al Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria al Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, aħna bħala għaddejja u mlitijek, għatina l-grazzja illi l-lum propju fil-festa ta' dawn it-trab innoċenti martri, aħna wkoll nkunu lesti illi nimxu l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni. Bħalma bġieħ tat-twelid ta' ibnek, hekk aħna intu wkoll oġbok tilqa' lil dawn iċkejknin fil-glorja tas-sema. Minn fejn inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missir u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Komplament tal-jum it-tajjeb, il-festi tajba lilkom il-koll u mmorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missir, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħli senna u jaqaf magħna, glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrin l-adnu bitna, ħlista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dak li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw l-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek merkent fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek merkent fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li jinti fis-smew jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dubitna bħala ma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, ħellisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli.
Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek, tiġi saltnatek il-kull trid int kif is-sema jgda fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħala ma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u retikum bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrin l-adnubitna, ħelista minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek, tiġi saltnatek il-kull trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħala ma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u retikum bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrin l-dubitna, ħarista minn nar tal-infern.
Ħu l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tlaħnjuna tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-glorja. Meta Sitta Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-semawit jitqaddes ismek jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina wrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-torufnati u li tefa. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku norfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-intenzjoni tiegħu. Missirna li inti fis-semawit jitqaddes ismek jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-malejmiek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Għal-ħutna l-mejtin kollha, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawr dejjem Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawr dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawr dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità mqadsa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Alla. Itlob għalina. Imqadsa 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna.
Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtalla s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddi Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti il-qawwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Atina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. intom għaddisin innoċenti martri. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek li semem għaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bnidem. Imbirek li sem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbirhom Talla Marija Santisma. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.